Il-Partit Nazzjonalista mel-ġimgħa jimmonta stejjer giddieba permezz tal-midja tiegħu u ta' strateġisti tiegħu li mexxew kampanji elettorali fosthom ta' Simon Busuttil. L-istejjer tant kienu giddieba li kien hemm ċaħdiet kategoriċi minnu fih dwarhom u ġew ippreżentati l-fatti b'mod ċar. Il-Partit Nazzjonalista beda l-ewwel jiem tal-ġimgħa b'allegazzjonijiet giddieba fuq l-elezzjonijiet. Tattika li kien diġà uża qabel anke fi żmien Simon Busuttil fejn kien intqal li hemm it-tbabis iżda pronta kienet it-tweġiba kategorika għal darba darbtejn minn Identity Malta dwar karti tal-identità u saret ċaħda wkoll tal-allegazzjonijiet infundati li saru f'rikors iffirmat minn Jason Azzopardi li fil-fatt ma ntlaqax fil-qorti. Iżda l-Partit Nazzjonalista baqa' jippersisti f'din it-tattika anke jekk imbarazza lil niesu stess billi attakka wkoll il-Kummissjoni Elettorali u n-nisfija fosthom dawk tal-Partit Nazzjonalista stess. Fil-fatt l-elezzjonijiet f'Malta huma regolati skont il-Kostituzzjoni mill-Kummissjoni Elettorali li fuqha hemm ir-rappreżentanti tal-partiti politiċi waqt li dawn jiġu osservati wkoll minn osservaturi ta' istituzzjonijiet internazzjonali. F'istorja ta' fake news oħra mill-medja nazzjonalista kien hemm dik dwar eluq ta' kumpanija tal-gaming f'Malta. Tannet qalu li l-kumpanija Hero Gaming se tagħlaq il-bibien tagħha f'pajjiżna tkeċċ il-ħaddiema u tiriloka f'pajjiż ieħor iżda r-rapport mill-medja nazzjonalista ġie mgiddeb mill-kumpanija stess. Fis-qarrija lura Hero Gaming qalet ċaru tont li mhix se tagħlaq il-bibien tagħha u lanqas ma kien hemm xi ħaddiema li tkeċċew. Ġiet ċarat li membri fit-tmexxija tal-kumpanija li ma baqgħux jaħdmu fih dana irriżenjaw huma stess minn jeddhom. Sa dan it-tant il-ħadd l-istrateġista ta' Simon Busuttil Caroline Muscat permezz ta' Shift News ippubblikat storja giddieba oħra din id-darba b'attakk personali fuq il-Prim Ministru. Allegat li qed isir xogħol bla permess fi proprjetà tal-Prim Ministru iżda din ukoll hija gidba. Caroline Muscat, ex-ġurnalista tat-Times, mexxiet il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2017 fi żmien Simon Busuttil u llum hija l-editur ta' Shift News.